Ser issegwu edizzjoni ta' Kellymni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Valletta Glass. Mattress Collection. KFC. Renault Malta. Majoka Spas. Kimbo. Distributed by Fastens Beverage Imports Company. Aromi Divini. Epic events are happening in the world. Old hits get remastered. Still, you stick with the classics. Your zinger. This is KFC Epic Craving. U jena bi pjaċir kbir illum fuq Kellymni għandi il-Manuel Aquilina għax Manuel, we go a long way. Hi, Mel. All right. Jena vera kuntena. Għandi ħabib tijaj għawek mi. Għax jena u Manuel 2007 l-ewwel darba li jena kont fuq television il-tqajna kont għamiltlek il-hot seat u minn dakinar ħanejdlek dik il-ġurnata ma tantx kien. Dakinar kien imma Morna l-ura emmek. Ma jien kont nistenna din intervista tal-podcast ta' Vordiri u koll ħafna. 18 years. 18 years naħseb. Wow. U minn dakinhar bqajna ħbib. Mela, ħana millek l-introduzzjoni. Mela għaxan miktufa u għax tant għandek hawn. Mela, chef. Kantant. Passe. X'inhu? Passe. Passe, sorry tal-pasti. Le, passe, for in the past. U le, ma taf tkanta. Ma xorta tibqa' kantant. Iva. Prezentatur. Interior designer. Kontu kol. Kollox, ma kont tibqa'. Inħobb nagħmel dak li nħobb. Eżatt, u inti bniedem kreattiv immens. Immens. Però reċentament ħadd titlu li naħseb huwa l-iktar titlu li jġiblek ferħ. Papa. Papa, iva. U hekk jgħid li papa. Papa. Kemmu ħelu? Ta' Santiago. Ekku, Santiago ilu magħna. Nar iktar minn sena. Biddilna ħajitna. Għal min m'għandux tfal ma jifhimniex, onestament, imma l-bidla fid-dar, fil-relazzjoni, fl-imħabba, f'kollox li tagħmel f'ħajtek hija fenomenali. Life-changing. Inti u Steve, God bless, itnej għandkom 50 plus. Tajjeb, God bless. U jien dal-waqt. Tajjeb. Kif f'daqqa waħda, jew kontu ilkom taħsbuha, iddeċidejtu? Mela, jina flimkien xi 28 sena vuri it's like a lifetime. Yeah, lifetime. Naħseb kważi għamilna kollox ħajitna u żmien COVID deċidejna li rridu naddottaw. Din bdiet żmien COVID vuri meta kienu il-lockdowns u dawk l-affarijiet wara li ġejna naqra aħjar jiena u Steve poġġejna bil-qeda għadna shall we adopt u bdejna l-proċess. Ma kienx faċli għax żmien COVID. Id-dinja inħalqet, ma kienx żmien tajjeb, imma kien proċess twil u wasalna wara 3 snin u nofs fejn qegħdin illum naħseb 4 snin u nofs sa ilu magħna iktar minn sena. Fenomenali. Kienet, inti kont tgħid li l-ewwel ma tridu tagħmlu kellkom iġġibu l-liċenzja biex issiru ġenituri. Iva, it-takanja imma biex issiru adoptive parents, vurdi ekku, trid tagħmel sessions ma' kumpanija privati jew ma' poċ fejn inti qegħdin jgħalmuk parenting, imma mhux parenting as such, parenting għat-tfal li huma adopted li ikollhom ħafna problemi, ħafna emotional problems, even li inti titwieled u dejjem tgħix mal-familja huwa mod li inti tgħaddi minn dawn is-sitwazzjoni ti dawn it-tfal jgħaddu u mbagħad tiġi Malta, ġenituri ġodda, mhijiex faċli. Dawn it-tfal, they're scarred. Hija l-verità. Tipprova
tagħmel kollox għat-tfal tiegħek u ma jbatux. Mura ra dawn it-tfal minn meta kienu żgħar ta' sena ta' sentejn ġie abbandonati, ħadd ma jħobbhom. Ovvjament, kulħadd telaqhom. Jekk qegħdin għall-adozzjoni. Qegħdin hemm raġuni. Din hemm raġuni. U eżempju Santiago għamel 5 snin kważi ġo home. Santiago ta' 3 snin u nofs ra missieru imut. Biex xokkijiet qudiemu ta' 3 snin telqitu ommu. Umbat mar ma' nanna u ma' ħuħ għandu ħuħ 4 snin ikbar minnu, ġie abbużat minn ħuħ meta kien ma' nanna u il-gvern deċieda li jieħduh mill-familja, l-iniku familja li kien fadallu u għamel 4 snin u nofs ġo home. Furi dan għamel nofs ħajtu ġo home. Fejn sab l-imħabba? Ma ħajtu kollha kulħadd abbandonaħ. Umbagħad dat tifel jiġi adottat u jerġa' jitlaq dawk in-nies li jħobbu il-dawk l-uċuħ familjari tagħhom li kien magħhom 4 snin u nofs trid jibda ħajtu magħna ġdid. Vurdiri ara kemm jaħasra dawn it-tfal jgħaddu minn sitwazzjonijiet vera korroħ. U is-sena li għamilna flimkien kienet diffiċli ħafna. it-tifel ikun skad minn ħafna raġunijiet, li ma jafdax u għamel sena jasib li ħanerġa' nabbandunaħ bħal kulħadd. It-tantrums, il-behavior, dawn it-tfal jagħmlu li iktar affarijiet biex inti tgħid daqshekk mur lura ma rridekx. Meta tkun qed taħseb li dan ġie abbandunat minn kulħadd u dan meta jiġi adottat u sab l-imħabba li qisu ma jridx jaċċetta li dan jagħmel minn kollox biex terġa' tieħ lura. Mhijiex faċli, imma llum il-ġurnata wara sena u xahar Santiago huwa l-ikbar ħaġa li sa tiġrina f'ħajjitna l-imħabba li għandu, l-imħabba li għandna għalih, l-imħabba li dan jifrex ma' min imiss, ma' min ikun huwa fenomenali. Onestament. Bidlilna ħajjitna u mhux tagħna biss imma dawk in-nies li jkunu miegħu kemm tfal u kemm adulti. Bikkejtni tara minn l-ewwel 5 minuti mel. Aquilina kważi bikkejt. Għax meta tfal jgħaddu minn dawn l-affarijiet, inti hemmhekk semmejt loss, abandonment, dawn huma trawmiet kbar, trawmiet li huma enormi. Allura inti meta iġġib it-tifel kif qed tajt inti u hekk tallem u tallem dat-tifel jiġi abbandonat. Allura he creates situations ħalli jerġa' jiġi abbandonat u ma jkunx jaf. Issa effima dik. Jaf. Kienet jagħmel kollox bħala behavior li inti d-dejjat ma nistax inżommok imma l-moħħ. Issa apparti hekk, meta inti ġejt abbandonat mill-familja, minn kulħadd li taf, inti tibda tbati kemm fl-education. Mentally, l-imħabba li ma tafdax in-nies, issir manipulativ ukoll, ma nafx if hekk għattix sew. Jien it-tifel tagħna, Santiago, kien meta jintaqa' ma' nies, fil-verità, he's manipulative biex jara x'jista' jieħu minnhom biex igawdi. Għax survival of the fittest. Survival mode hija l-verità. Mhux hekk. Apparti hekk, anki affarijiet bħal ADHD, dyslexia, sfortunatament it-tifel ma kienx ittwieled bihom, imma s-sitwazzjonijiet emotionally minn xi għadda, sfortunatament, isma' mhumiex l-aħħar tad-dinja, żgur li le, imma he developed dawn il-issues minħabba s-sitwazzjonijiet li dalvim. U meta dan ikun qed jagħmel tantrum ikraħ fil-passat u qed jgħidlek li ma jridx jibqa' miegħek u ma jħobbok xorta jwaddablek xi ħaġa, tgħaddi minn ħafna affarijiet melu għaddejna minn ħafna f'9 xhur, l-ewwel 9 xhur. Imma tispiċċa tgħid dat-tifel ma jafx aħjar, dat-tifel bl-imħabba tagħna u s-supervision tagħna u ta' kulħadd dan nistgħu inġibu ħafna aħjar u fil-verità wara sena u xahar Santiago dal-aħħar 3 xhur 4 xhur qiegħed fuq triq
ħafna differenti, is-setilja kura wkoll li għandu bżonn minn nies professjonali kemm is-skola jgħinu ħafna, LSC is-skola li hemm xi ħadd miegħu il-ħin kollu u qiegħed fit-triq verament tajba u għal min irid jaddotta importanti li jkunu jafu li mhijiex daqshekk faċli. Jiena fil-fatt kont ħansaqsik kif kienet l-esperjenza tiegħek sakemm adottajtu inti u Steve lil Santiago. Ara kienet 3 snin u nofs twil ħafna. Aħna minna l-ewwel sena fejn ġibna ċertifikat kif semmejna, jippruvaw jgħalmuk ukoll il-problemi li tfal jista' jkollhom kif tista' taħdem mat-tfal u x'għandek bżonn tagħmel. Isu ktieb imma qatt ma tkun taf dal-ktieb se jkun fih, ovvjament. Once li inti ġibt iċ-ċertifikat li inti tista' tadotta, inti mbagħad jibdew jiġu il-profiles iva li inti trid ukoll tgħid x'tixtieq mit-tifel mit-tifla iktar minn wieħed ikunu waħwa ma jiġux ġeneralment ma jisseparawhomx. Imma wkoll x'taċċetta iżda din hija diffiċli emozjonali ħafna. Jien u Steve tal-età li għandna, jien 52, Steve 60. Steve 60 mela sorry jekk suppost ma tixtieq. God bless. Inti trid tara ħajtek fejn qiegħed, x'tista' tagħmel u ma tistax tagħmel bħala s-saħħa. Jien meta Santiago jkollu 18 sena, jien sa nagħlaq 60 u Santiago sa jagħlaq 10 snin dalwaqt. U di x'naċċetta mit-tifel, mit-tifla li rrid nadotta. Il-profile system huwa l-iktar ħaġa jibsa għax tasal email profile qalbek sejra hekk. Ma tkunx trid taqla kważi, trid tiftaħ dal-email bil-profile u tibda taqra fuq it-tifel jew fuq it-tifla l-background minn xi xaddew minn xi ibatu. X'għandhom bżonn bħala kura. Medically kif inhuma. U inti trid tkun onest ma lilek innifsek. Trid tajt iva jew le? Iva, imma trid taħseb moħħok u mhux biss bil-qalb. Tara kull ma tara it-tratt ta' tifel u tifla a passport photo u tibda taqra l-background minn xi xaddew. Min Portugal ġeneralment tkun taf il-background ta' tfal, il-medical history anki tal-ġenitur u l-familja u tibda taqra u ħankun onest. Ħafna drabi il-profiles ikunu ħafna simili. L-ġenituri spiċċaw b'droga, spiċċaw mhux tajbin, it-tfal jiġu abbandonati, it-tfal jispiċċaw ġo homes, physical abuse, mental abuse, sexual abuse. Mhumiex profiles sbieħ. Imma dak il-ħin tara l-adozzjoni, tara t-tifel jew it-tifla emotionally kontrittajtiva. Train track. Literally, yes, no, I want irrida, imma mbagħad slowly tibda tipproċessa dak il-profile u jien nista' biex xogħol li nagħmel bil-ħajja li għandi dat tifel jew dit tifla għandha bżonn attenzjoni 24/7. Trid taħdem. Probabilment dawn it-tfal ma tistax tħallihom ma' nani jew mal-nanna jew man-nannu. Dawn għandhom bżonn ikunu miegħek 24/7 u Santiago fil-verità nista' nieħdu għand in-nanna, nista' nieħdu biex jara l-ħbieb imma ma nistgħux inħalluh għax hemm ħafna triggers. Tinstema hekk il-proċess kollu tal-adozzjoni tinstema very clinical u forsi hija sabiħa. Iva, ma forsi dak li qed jisma' jgħid mux tajtiva, mux ħattieħ post, anke jekk per eżempju titħallih man-neni ma mux aħjar għawek mill-li fejn qiegħed. Imminti fil-verità, jekk qed jibatulek profile ta' tifel jew tifla morda li naf li batulek li kellhom kanċer. Hemmhekk aħna we drew the line. Eżempju kien hemm tifel li ridna nadottawh, Milton, u inti meta tirċivi profile minn l-ewwel isek bħal meta jgħidu rajt appartament, xtrajt dar, rajt dikki, mhux qed nipprova nagħmel comparison affarijiet materialistiki, imma eżempju meta tara profile
tħoss ħaġa, imma meta rajt Milton u meta rajt Santiago tħoss ħaġa differenti. Iva. U Milton sfortunatament minn barra ma ridux jagħmlu iktar medical tests u kellu tumur f'għajnejh. Ma stajniex nieħdu deċiżjoni fuq Milton għax ma ridux jagħmlu iktar test biex inkunu nafu jekk kienx tumor bħala cancerous tumor jew le. Tifel ta' 7 snin jiena u Steve ma stajniex ngħidu iva, provajna minn kollox domna 6 xhur fuq dat tifel bħala profile biex inkunu nafu iktar minnu u konna sanħalsu wkoll it-testijiet kemm barra wherever qabel aċċettajna. Ma stajniex, ma ridux u kellna ngħidu le. Kien hemm żewġ tfal li irbat qalbi magħhom u wieħed kien Milton li sfortunatament ma stajniex. U mbagħad rajna Santiago wara xi 6 xhur u nnexxielna. Anki Santiago però kellkom titilgħu. Għamilna xahar 5 ġimgħat. U kellu jaċċetta li kollu tu papaz. Iva, ara ta' ċertu żmien hekk Minister Żball ta' 7 snin u nofs illum il-ġurnata ma nafx hekk hux Portugal biss jew kellinkwa pajjiż. Santiago ta' età li kellu 9 snin ta' 7 snin u nofs għandhom jistgħu jażlu hekk iridux 2 papas u 2 mummies. Ma nemminx li ta' 7 snin u nofs tifel jew tifla jafu xi tfisser, imma jista' jgħidu le. Santiago naħseb kellu naqqas ta' irġiel f'ħajtu, kemm il-home, kemm f'ħajtu, u Santiago jsemmi missieru imma ma jsemmix il-mami tiegħu qatt. U nemmen li dik kienet ħaġa favorina u vera jħobbna u vera nħobbuh. U anki aħna meta għamilna l-proċess ta' adoption li rajna l-profile u għadna iva jriduh u domna jisu 9 xhur sakemm morna hemmhekk għalih. Dejjem the back of your mind imma dan jista' jgħid le ma jridniex għax huma ħallew sal-aħħar. Santiago ma kienx stat biex jażel u ovvjament b'kura b'psychiatrist u ċertu nies professjonali provaw jispjegalu li għaw żewġ irġiel, żewġ papas li huma interessati għalih. Li kien favorina wkoll li xi 3 xhur qabel Santiago kellu best friend il-home u ġie adottat minn żewġ irġiel. U qisu ħakuraġġ. Iva, qisu fehma iktar li dawn kull ma jridu jħobbuna u nnexxena imma anki meta morna Portugal għandek dawk il-5 ġimgħat biex it-tifel he clicks. L-ewwel ġurnat li sa tintaqa' miegħu. Sa jagħmel? Sa jieħu grazzja magħna, sa jiġi fuqna, is he gonna hug me, is he gonna kiss me, you know. Dawn il-5 ġimgħat sa jkun hemm bonding jew le. Kien hemm każijiet fejn il-bonding ma sarx u l-adozzjoni ma saritx u ma rarissimi dawn, imma ġrew li il-ġenituri bidlu l-idea meta kienu hemmhekk, again, ma tantx jiġru dawn l-affarijiet, imma l-adozzjoni ma ġraġ. Immaġina li inti tmur għat-tifel dan għamil 6 xhur ikun jaf bikom u meta tippruvaw tibbondjaw il-bonding ma jsirx u dat tifel jerġa' jibqa' ġol home. Ejdli inti dat tifel kif iħossu mel. Mhijiex faċli u dawk il-5 ġimgħat għalina kienu importanti għax ifimni, it-tifel għandu bżonn jibbondja miegħek. U aħna nnexxielna li Santiago għandna video vera ħelu jien wasalt il-home sija qabel ma' Steve. Irrid naqla l-emozzjonijiet tiegħi mhux frifet. Nitlu hekk ġol home, kellu home bellezza, kien fejn kien vera kienu jħobbuh jieħdu ħsiebu. Dik is-sija nitkellmu mal-professjonisti u tistenna. Santiago rajna żewġ videos tiegħu qabel tlajna f'dawk is-9 xhur u rajna ettratti imma qatt ma kellimni u qatt ma kellimna. Again biex jieħdu ħsieb Santiago. Importanti li dan jaf min iridu
imma dak il-physical contact on a voice call, on a video call qatt ma saret. Huma t-tifel iħobbu ħafna barra minn Malta, tfal iħobbuhom ħafna. U importanti li jsir il-bonding għax hekk huma mhumiex konvinti li inti sa tkun ġenitur tajjeb għal dak it-tifel jew tifla ma jtuħx. Mhux tajħallok jitlaq minn pajjiż. Żgur. U aħna again it-tifel tagħna irridu nbidlulu ismu bil-qorti. Again, dak il-proċess, dak iż-żmien ikollok is-social worker kull kleċċur dejjem hemm għalik, ekki jew ma jħossux li Santiago sejra l-aħjar, anki Portugal stess, anki Malta, huwa xogħolhom li Santiago jerġa' jmur lura. Vurdi mhix daqshekk faċli imma hija proċess emozjonali ħafna imma hija proċess sabiħ immens. Sabiħ immens. Għana konet nitkellem fuq il-video, Santiago xin rana, għana preparajna ktieb għalih, and also like a paper book, scrapbook, vurdi li once li klajna batnilu dal-ktieb, scrapbook style b'kamra ta' sodda fejn san jieħduh, x'namlu ma namlux il-ħbieb tagħna l-familja. U xin fetħu l-bib ġiġi fuqna jgħidilna papa, ejd li xibqa minnek. Furdi id-deħ miftuħin, jaqbes fuqna jbusna papa, bil-Portugal, insejt xejdulu papa, papi, jew, imma jiġi fuq jan, u jbusek, and I love you. Aha. Vidik l-ewwel ħaġa li għamel. Mela, għandi l-video, għatma nitlef dak il-video, l-ewwel ħin li ntqajna miegħu, imma inti qabel fetaħ dak il-bieb. Oh, min jaf. Is he gonna bond sa jiġi fuqna sa jkellimna, imma bl-oppost jiġri kien vera ferħan u jistennina. Jiġifieri naf li fil-home iħobbuhom ħafna u għandu ħafna mħabba, imma huwa wieħed minn ħafna. Minn xi 40 kien. Minn xi 40. Iva. U ta' tifel ta' żgħir, ta' żgħira li jaf li ħajkollu żewġ persuni f'ħajtu li ħajkunu tiegħu biss u ħajħobbu lilu biss. Tajtu id-dinja. Hija kbira. Ara, adozzjoni hija kbira. Importanti semmejna sitwazzjonijiet li ma kienux faċli imma hija fenomenali l-imħabba li Santiago itina hija enormi, il-familja tagħna, il-ħbieb, kulħadd. U il-ħajja li tagħna u li nistantuh hija speċjali li aħna salvajna l-ħajja ta' tifel li ma kellu xejn, imma fl-istessin Santiago salvala il-ħajja tagħna wkoll għax tant kemm tagħna mħabba u jibqa' jtina naba u jħobbna għastaf kemm iħobbna ħafna. It-tfajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabhom fl-okkażjoni ta' eluq sninu. U dan Mark. Evita li jġrilek bħal Mark. Jekk trid torqod sew bil-lejl. Mattress collection. Manuel. Vera bidlek, ħafna. Jien emozjonali, jien jisni buzzija. Softness. U issa jien vera bniedem taffu ħadd ta' vurdiri. U naf li tista' tkun taffu ħadd meta trid. Imma is-softness hekk li qed inħoss waqt li qed titkellem hija xi ħaġa li l-imħabba biss tista' hekk isek toħroġa minn ġo fik. Għanejdek li inti topp il-partner, il-raġel, il-mara u hemm l-imħabba hija mħabba. Imma l-imħabba ta' tfal mhijiex l-istess jerġa' l-imħabba ta' tifel li ma kellu xejn u għadda minn sitwazzjonijiet u inti kuljum tipprova tgħin dat tifel u l-imħabba tiegħu hija biżżejjed hekk
ikun ħażin, hekk ikun gravi, hekk ikollu tantrum, hekk ma jridx ikellmek. Mhijiex importanti. L-aqwa li qiegħed magħna, l-aqwa li nafu li qiegħed magħna biex imur għall-aħjar u naf li jħobbna, that's enough. M'hemm xejn iktar. U llum il-ġurnata 13-il xahar wara, 13-il xhur wara, Santiago mhuwiex l-istess tifel b'ħafna modi differenti. His personality, l-imħabba kif imur man-nies, il-mediċina li naqset, il-kura mhix l-istess, l-imħabba li jagħti n-nies, il-behavior, is-skola. Santiago mhuwiex l-istess tifel. Vurdi li jiena u Steve Burin li Santiago illum il-ġurnatijiet ara kemm biddilna l-ħajja ta' tifel f'sena. Hija kbira l-ħaġa. Mhux qed nipprovi ngħid li aħna għamilna xi ħaġa speċjali, le, imma f'sena dat tifel kien bla futur, kellu l-imħabba, imma ma kellux l-imħabba li nispjegaw fuqha. Futur x'kellu ma nafx. Imħabba x'kellu, fejn se jispiċċa. Jien naħseb li hekk ma adottajniex aħna ta' 9 snin, ma naħsibx li Santiago kien jiġi adottat b'dawk il-issues li kellu fil-passat, medically għax kellu ADHD u għax kienek jew għax kienek għax sfortunatament, ħanejda din sfortunatament, ħafna nies iridu jaddottaw tifel jew tifla perfetta. Laqqas jien min perfett biex tadotta il-perfezzjoni x'inhi. Furi ħafna nies meta jibdew jaqraw il-profiles le għaxek u għaxek, jew għax jilbes noċċali, għax jilbes jott noċċali, ma txix tadotta tifel jew tifla għax tilbes in-noċċali. Mhux bla sens. Jien hekk nara, għandna semmejna l-Mart. Iva, trid tara x'inhu għad-data tal-ħajtek. Imma li tifel u ADHD, jew għax tifla tilbes in-noċċali. No, dak huma affarijiet. Smani, come on, let's be real. Let's be real. Żgħar. Domtu ftit fuq social media biex tippreżentaw lil Santiago lil kulħadd. Ħafna nies ma kinux jafu, ħafna nies. U naħseb ħafna nies li ħajraw dan il-podcast forsi ma jafux, għax forsi ma għandhomx il-page tiegħek, jew forsi. Le, kienet reċentament. Naf li reċenti. Aħna deċidejna għax anki mal-ġenituri, inti meta tkun qed tadotta sakemm inti il-profile ġie aċċettat u sa titla l-tifel jew it-tifla, tgħid il-familja jew ma tgħidilhomx. Għax mhijiex ċerta li inti rajt tifel jew tifla għattilhom li triduh u bdejt il-proċess, jista' jkun li bħal Milton ma ddiċ. It's tough. Ma Santiago wasal fin-19 ta' Frara u Malta. U iva jien f'Christmas Day post-ċajt it-tratt tal-familja tagħna. Jiena Steve u Santiago. U rrid nagħmilha. Ma rridx nibqa' mux naħbi, imma ma rridx. He's part of your life. Iva, ifini mort il-Winter Wonderland, il-belt u rawh nies miegħi. In-nies kienu jarawh barra fit-triq magħna, niklu, noħorġu, is-supermarket, kien hemm min. Kien jaf, għax għamlu 1+1. U mbagħad he ambushed the program one day, xaxarilu. Għax ikun maħna kultant fil-recordings, semmejtu għamil chocolate cake of daqqa waħda nisma papa. U Santiago ġi jiġri on set. Għax ma jibżax, Santiago are very outgoing, għandu personalità kbira. Ma jibżax. Meta jara tfal u ikun l-ewwel biex imur magħhom u jilab magħhom, għandu confidence kbira. He ambushed the program, tipo, u għad dak il-ħinu mi maċ sanamil biex inneħi għax taf kem jgħid. Għalli kellu jgħid, għalli danu għal-papa tijaj, jaf isajjar, u għamil cheesecake vera tajba, imma naf li palissa irrit ikompli, so ħajju ċaw u telaqlem. Jitkellem bl-Ingliż, isu ilu jistudja snin, again,
ġe Malta ma jafx Malti ma jafx Portugiż, ma jafx Ingliż. L-ewwel bdejna nitgħallmu l-Ingliż f'6 xhur għalmu sew u ovvjament qed jitgħallem il-Malti. Malti naqra iktar diffiċli. Imma qed jitgħallem il-Malti, vujdiri ara kemm it-tfal jixorbu kollox verament huma kapaċi it-tfal. U illum il-ġurnata in-nies jafu li Santiago huwa tagħna jafuh sew. Anke kif ikun ġo supermarket l-aħħar darba kulħadd beda jkellmu. Iva x'kont fuq it-television hux vera, u rajtni fuq it-television. Għandu personalità kbira Santiago. Pal papaw. Jixbek xi naqra wkoll. Aw min jgħid li jiġbaħni. Hairstyle bħal tiegħek. Jien imbdilt naqra imma jien nara ħafna resemblances miegħu, personality, confidence. Konna din nitkellmu jimxi biċċu l-fuq. Stubborn pali, jimxi l-fuq pali, jeżom ruħu ek pali. Jien nara ħafna similarities u kultant ngħid il-lallu dan wis jiġbaħni. Jien taf x'ngħid. Meant to be. Iva. Jiena nemmen ħafna meant to be. Santiago għalikom kien. Jien hekk ngħid. Ija, was meant to be. Iva, definitely. Proset. Thank you. Proset ħafna. U grazzi tal-li samt. Kien hemm min saqsini fil-passat ma kienx il-żmien li ridna, ma kienx żmien tajjeb, meta saqsejni biex niġi fuq il-podcast u nitkellem fuq Santiago, aħna lesti u rridu naqsmu l-vjaġġ kbir li kellna u l-bidla f'ħajitna u l-vojt li Santiago illum il-ġurnata jimla. It was the right time. Netnajlek, jina nemmen, meant to be at the right time, kollox jisu jaqa ek, f'postu. Iva. Naqilbu naqra, is-suġġett. Inti tlift 21 kilo fit min xhur. I mean, you look incredible. Grazzi. Kelli bżonn. Tider ħafna iżgħar. Nider tajjeb imma nħossni tajjeb. Inħossni tajjeb. Forsi dak li jkun jgħid imma dan għalfejn naqqas. Għax anki jiena ngħid il-verità, meta qalt li Mel jien taf kemm kont niżen. Jibbellaħtni. Jien kont niżen 9 kilo inqas minn 100 kilo. U l-aħħar 10 snin tlew, iva, ek telaw. Iżda jien kont jisni jow f'10 snin nonqos 10 kilos, nerġa' nżid 12, nerġa' nonqos, spiċċajt ma nagħmilx training u ġim eċċetu l-aħħar 6 snin ma kienx tgħettejni. Ovvjament l-età tiegħi, il-metabolism, jien inħobb niekol, u għadni nħobb niekol li rrid vurdiri, imma kollox moderazzjoni. Imma iva, bniedem ma tkunx taf minn xi xada, jien kelli bżonn nonqos u nemmen li il-bidla tiegħi fil-peace ukoll għejnitni inkun iktar kuntent bli nnifsi u biex jien nista' nagħmel dal-vjaġġ ma' Santiago u kienet iktar faċli. Għax jien nemmen li jekk ma kontx kuntent bli nnifsi meta nħares ġol-mera, meta nqum kont inħossa qajja joġawni, ma kontx kuntent bli nnifsi. Naseb kienet tkun iktar diffiċli ma' Santiago, so meta inti qabelat it was meant to be kollox jaqa' f'postu, iva nemmen li dil-bidla kelli bżonn nagħmilha u ġiet fil-ħin li jien illum ġurnata ħossni ħafna iktar komdu, ħafna iktar kuntent, inħobb li nnifsi ħafna iktar. Ma tistax tħobb ħaddieħor qabel tħobb lilek innifsek. Naf li klixej, imma hija il-verità. Ma tistax tibda hekk m'intix kuntent lilek innifsek. Jien il-ġurnata ħafna kuntent, imma jien qomt qatt daqshekk irid nonqos. Kellek turini ritratt. Għax jiena. Imbagħad rajt differenza. Kellek turini għax qed tgħidlek wejja mitkilo inti. Għax inti raġel tidher stokki, però vera u forsi dak li jkun iħares lejk issa jgħid huma mhux tajjeb kont imma mhux x'jaħseb ħaddieħor kif tħossok int, jekk inti ma tkontx tħossok tajjeb. Qatt li jiena naqqas beach ma kont immur, ma kontx inneħħi. Ma kontx komdu. Inneħħi top. Le, ma kontx komdu illi ħajti kollha ma nkunx komdu immur il-baħar u ninża vurdiri. Kieku tgħid li sta ninża l-flok, ninża u noqgħod naqbiżlek, vurdi daqshekk komdu.
Le, ma u tkun taf kif tilbes. Hemm tricks ta' trade biex tifhimni, inti tkun taf x'ixraqlek u kif tista' ma tistax. Imma le, qatt ma kont komdu li nkun imqaċċat jew inkun bla flok u qomt ġurnata and I said, this is enough, jien iddejjat. Kont lucky biżejjed li għala volja tlift ħafna pis, m'għandix laħam impaħ, m'għandix ġilla għaliex għax jien kont nagħmel 6 xhur iktar oħxon, iktar bil-pis, un bat nerġa' nonqos. So il-ġilda tiegħi was quite elastic, Iva. Isma' jien tlift 21 kilos minn 100, vuri jien kont aesthetically obese. Il-body fat mass kien 34.5. Ħafna għat-tul tiegħi. Nħossni komdu Inqasd bil-mod. Iva. It's the healthy way. Iva, ċit tidra tikol porzjoni ta' iżar, tikol iktar spiss, importanti ħafna. Jien illum il-ġurnata ek mimli ma nikolx iktar, ek irrid xi ħaġa nikola. Imma fejn forsi qabel kont nikol klet biċċiet kejk, illum nikol nofs biċċa jew biċċa. Noqgħod attent fis-sens li ma nisseġerax, naf il-limits. Bħala kwantità ta' ikel nikol inqas iva, imma nikol ħafna iktar spiss. Ma nikolx il-kwantitajiet li kont, imma xorta nikol li rrid, jien dieta ma nagħmilx. Jien hekk irid burger nikol nofs burger, jien hekk irid pakket crisp nikolhom, hekk irid biċċa kejk nikolhom. Imma fil-moderazzjoni, vurdiri hija importanti. Jien kont inħoss saqajja juġawni meta kont inqum, ma kontx komdu. Jien illum il-ġurnata hekk irid nixtri xi ħaġa x'nilbes, nidħol ġo ħanut, hekk irid dik hemmhekk nipprovaw tiġini. Jien taf kemm kont imbagħti biex nixtri ħwejjeġ, jien kont extra large. Mela qmis ma tiġinix minn hawnhekk, qalzit ma jiġinix mill-waist, imma mbagħad ikun baggy fuq il-saqajja. Jien ma kellix figura, kont stokki ma kont imbagħti, jew inkella kollox jiġini issikkat minn hawn kbir minn isfel. U dawn ħadd ma jkun jaf dawn struggles li kollok intax dak li kun jarak fuq television, jarak fuq social media u jajtu dan alright, dan kollox alright, imma ħadd ma jkun jaf il-diffikultajiet ta' dik il-persuna li huma diffikultajiet ta' kulħadd. Kulħadd ebati b'xi ħaġa, vurdiri kulħadd għandu dik tiegħu hawn min għandu ħafna iktar minn wieħed, Imma iva, u l-iktar ħaġa li mhux il-peer pressure, jien għamilt għalija, imma jien kont nintaqa' ma' nies kemm tidher irqaq fuq it-television, kemm ħxint, laqas tafni u tgħidli li ħxint. Min xi għaddej bniedem u jien nara l-podcast tiegħek u jien nisma' x'jgħidu l-mistiednin. Għalfejn qed tilbes turban jew bandana, mela waqalek xarek, għalfejn għax ħxin, mela forsi jien ma niflax, forsi jien qed fuq medication, forsi jien depressed, forsi xi ħaġa l-familja miet u għaddej minn depression. Imma bniedem, x'jiġifieri tkun daqshekk open li ma tafx għax ħxint, għax hekk. Bniedem diġà jkun qed jgħaddi mill-kalvarju tiegħu, mhux hekk. Jien illum il-ġurnata hawn min jgħidi jaqgħu marit kemm inqast. Jaqgħu ma tiflax kemm tidher xjaħt waqalek wiċċek. Sorry inti stessat li kemm nidher differenti u nidher aħjar u nidher iżgħar, jien hekk inħossni u naf. Kultant ngħid imma għalfejn qegħdin jgħidu dawn l-affarijiet għax in-nies m'għandhomx jagħmlu. Din milux inti tal-light post ukoll għax xorta hawn min jaqbad miegħek ħabba l-aċċent. Isma' jien li hawn Malta kważi 30 sena, 29 sena. Għax tell-light post bl-Ingliż, sponsored post ta' klient tiegħi u kien prodott Malti u kont nitkellem bl-Ingliż. Għalaw li f'wiedi xi żewġ persuni. Okay. Kont fuq programm Malti, kellimt bil-Malti u kien min għal kemm u antipatku dan kif jitkellem. Okay, kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Imma li inti tuża social media
ħafna drabi dawn ikunu fake profiles. Ektar għandhom 5 ħbieb, 5 friends. U titħol ġol paġna tagħhom u kull medin jagħmlu jaqlaw in-nies tal-pulizija, jaqalaw fuqi jew għaxek u għaxek. Dawn in-nies jieni dispjaċini ngħidha imma you're sad. Sorry, għandek problemi f'ħajtek li inti tgħix ħajtek u tara negattiv biss u trid taqbad man-nies hija sad. Taf li għandek bżonn kura nemmen jien ta' persuna li ġibtawek fuq il-podcast li ma semmitx li fuq is-social media f'xi mument jew ieħor tiġi attakkata li inħoss. Wa bullying kbir. Isna aħna qegħdinaw biex naqalaw mhux il-kritika li hija kostruttiva, dik hija pożittiva, imma din li aħna qegħdinaw u qisu dak li jkun iħoss li għandu dritt jikkritikat b'mod malizzjuż u kif irid. Dik hija kera ħafna. Mela, huwa bullying kbir. U illum il-ġurnata ħafna nies nisimgħu fuq social media bullying, imma il-verità hekk inti tħall fuq il-paġna tiegħi. Hekk ma tridx tarani jew ma tridx tara dak li qed nagħmel, titħolx, tarakx. Imma li inti trid b'dal mod tikteb xi ħaġa u qed tinħeba wara fake profile x'tiswa inti. Isma' jien bniedem reċentament ukoll għax qisu dal-aħħar xi 4-3 affarijiet ġrawli u xi ħadd xerja dal-post fejn kolli nitkellem bl-Ingliż. U laqqas jien bniedem li ngħidhom u nitkellem dal-mod, imma l-mod kif qalali u offendini u dan i-post jaħ fuq Facebook, he shared my post u literally qalali f'wiedi. Ma ngħidix dil-kelma, le jien ma ngħidix għax diskustanti, hija diskustanti. U laqqas biss kellu x'jaqsam mal-post, u din kienet personali. Attakka personali. Fuq sessualità tiegħek. Iva, vurri mhux vojt, mhux bla sens. Bla sens. Iżda jien din nixtieq ngħid Mel, jien Malti li twilit Malta għext ħajti nofsa Ingilterra u nofsa Malta. Ta' 23. Iva, jien nitkellem bil-Malti u bl-Ingliż. Nitkellem fil-ħajja privata tiegħi kif irrid. Jien illum qiegħed hawnhekk nitkellem bil-Malti għax dal-podcast huwa bil-Malti. Fil-ħajja privata tiegħi jien hekk irid nitkellem bil-Ingliż, nitkellem bl-Ingliż. Fuq il-programm tiegħi nitkellem bil-Malti għaliex għax il-programm huwa bil-Malti. Hemmhekk sponsor jiġi fuqi u jgħid isma' għamel riklama li bl-Ingliż, ħanagħmlu bl-Ingliż. Hekk sponsor jridu bil-Malti jagħmlu imma fuq fil-ħajja privata tiegħi kemm il-social media, l-Facebook page tiegħi tax-xogħol u l-ħajja privati tiegħi tiġix fuqi u tgħidli tkellem bil-Malti. Ma jiena lanqas biss inħoss li għandek tiġġustifika kif ngħix ħajti. Kif tgħix ħajtek u l-lingwa li trid tuża. Imma għaliex hawn Malta għax aħna qegħdin nitilfu l-lingwaġġ għax aħnek. Il-ħajja hija tiegħi personali. Fil-ħajja tiegħek għamel li trid. Tibgħat lix messaġġ privat fuq il-Facebook page tiegħi u tgħidli għalfejn qed titkellem bl-Ingliż meta qed tagħmel dar riklam b'da sponsor. Sorry ta' x'interessak? U tidher viżwalment li daw l-affarijiet lilek iġeluk tħoss emozzjonijiet li. Jien nipprova nifhem bniedem, nipprova nifhem. Immaġna jien bniedma li ma nafix, immur fuq il-Facebook page tagħha, niktbilha messaġġ privat ngħidilha għalfejn tħobb il-qtates jaq. Eżempju, se jien vera nħobbhom il-qtates għax din għandha jtratt bil-qtates. Jien min jien biex nagħmilha x'interessani. So jien hekk inħoss. Spera li ma jkunx hawn kummenti fuq dal-podcast. Ifhimni hawn min jistennihom dawn it-tip ta' kummenti biex jista' jikteb lura u jgħid ċertu affarijiet, hawn min għandu waċċ. Share the love. Share the love. Jien nipprova f'ħajti nejn kulħadd. Nagħlem il-nies x'naf nagħmel jien and I make them better chefs, better cooks għaliex. Hekk jien il-mami tiegħek qed norja r-riċetta u qed issajjara lilek. Isa tħossha tajba. Qed taqsam l-imħabba bl-ikel
mal-ħbieb u l-familja tagħha. U jien ħanikol. And we're making the world a better place. A tastier place. Mux hekk. Mela, share the love. Mux negativity xi dwejja. Għaliex. Għandek ħafna raġun. Isma baqanna l-aħħar ftit minuti. Kellimt ħafna. Le ma importax dal-podcast tiegħek. Jaf intu Steve ilkom tirrestawraw dar. Ftit il-bot minni. ħażebbuċ li l-ġmil taħħa xin ovvjament nifollowja il-posts u il-taste tijak. Naħseb inti ux naħseb liktar. Joint effort imma iktar jien. Il-vizuali. Jien għandi bazi ta' interior design. Eżatt, imma meta nara tkun għamilt għajmin għettamil xaħġa sabiħa mens id-dar. Kem kienet diffiċli? Mela, search 7 snin ilu għal dar li ridna ndawruha butik hotel żgħira, 6 kmamar ta' sodda. Mela tfittxija għal did-dar kienet diġà obstaklu. Rajna l-ewwel post in-naxxar jien qalbi illa lu kemm sabiħa. Mela morna naraw tieni darba il-prezz tela 100,000 għalfejn għaxin Manuel ta' television. Anyway, l-ewwel obstaklu. Tfittxija wara kleċċus sibna dar oħra ħal-Balzan, again dar bellezza. Millu mala għada telet 60,000. Għaliex għaxin Manuel, ma nafx, l-affarijiet li jiġru. Domna nfittxu Stevie saqqa ta' qalbu. Kien hawn dar li ngħixu fiha issa dik hija żewġ djar. Hija dar kbira ħafna. Iftakru tfittxija kienet għal butik hotel. Mela jien rid nagħmel coffee shop, breakfast room, kmamar, lounge, etc. Did-dar is-sensara u l-sales reps kollha rridu joruli. Imma jien Steve ma rridx qed ħażebbuċ. Le. Damu naħseb xarejn jgħidu li bdid-dar għax hija perfetta. Steve le, mhux ħażebbuċ. Mela kelli program recording aroma kitchen. U konna nibdew il-recordings fl-4:30 u fit-3 dan tant kemm dejjaqni da sensara f'mod pożittiv biex nara, reġa' ċempi li għatwejja orjeli. Fit-3 kont qudiem id-dar miegħu. Rajt id-dar minn barra Mel qalli did-dar sa toġbok żgur ideali. Ħarist lejha minn barra kienet isa ghost hound ta' ghost house. Ta' biċċiet. Pal ħafna djara u Malta. U ħassejt dik il-ħaġa. Ħassejta, il-lallu friq, fed jabżu l-emmolaw. I was mesmerized biex ngħidha bl-Ingliż. Tant kemm kont mesmerized li qsamti triq u kważi tajritni karozza. Jien fetaħ li l-bib ta' barra, wieħed mill-bibin, u rajt il-bib ta' dan nofs, mesmerized. Għamilna s-sija biex naraw għad id-dar kbira. U l-program? Wasalt 2 minuti qabel suppost bdejna u laqas biss għamil preparazzjoniet ta' xejn, vurdi jistni t-tiġieġa brasa maqtuwa. Imma dak il-ħin kont jistni ferħ kbir. Għatlu l-Steve, lajt ċamat għax wasalt tard, għatlu Steve, irridu nixtru ċi tiġi tara, le. Morna d-dar, Steve, irridu niġu narawa flimkien għada, le. Somma domt. Fil-ħodu, tant kem lajtlu widnek nejdlu, morna narawa, oġbitu, u wara klettijien morna niffirmaw il-konvenju. Was meant to be. U il-ħaġa sabiħa ta' did-darja, żmien Covid biddinna l-fema rridx nagħmlu butik hotel, palissa klet kwarti ta' darja l-esta, u għedin namlu 3 appartamenti, l-iktar parti antika ta' dar, kważi l-esti. Imma d-dar minħabba Santiago imbidlet. Santiago kellu l-kamra tiegħu, biddinna id-design, għamilna swimming pool għal Santiago, u d-dar marret minn dar ta' Steve u Manuel għal dar ta' familja. Was meant to be. Cool. Thank you. Grazzi tal-li ġejt u samt storja speċjali, storja intima, storja
li hija tant għal-qalbek u jiena ċerta li inti tgħidli li Santiago f'sena u kif inhu tiġà. U jiena ngħidlek jekk tiġi sena d-dieħla tgħidli Mel lanqas tarfu għax it-tfal jaddattaw, reżiljenti u fejn isibu l-imħabba mbagħad hemmhekk. It's all they want too. It's all they want. Security, imħabba, naħseb daqshekk għax l-affarijiet l-oħrajn u bad jiġu. U dik li għandu u għetina ħafna mħabba lura. Dik l-iktar ħaġa li rrid ngħid hawnhekk li vera ntuħ l-imħabba, imma l-imħabba li Santiago jagħti lura huwa ħafna iktar nista' ngħidha. Jiena nisimak u nipprova nifhem u ġo moħħi ngħid it-tifel tiegħi jitini l-imħabba, jitini ħafna mħabba, imma sfortunatament juħduk for granted għalfejn għax mit-twelid dejjem sabuk, dejjem kienu faqda, dejjem kellhom l-imħabba, allura inti bla ma trid xi kultant. You know, dik il-mami taf kif. Imma meta jkun tifel pal fil-każ tagħkom kellu dan innuqqas kbir qisu bir dejjem qed jinġema' u f'daqqa waħda sploda. I'm so happy for you. Inti tqajt miegħu imma, mhux vera. Ftit imma, ftit. Vera gustus. Iridu nintgħu mela. Iva. Grazzi Manuel, grazzi ħafna. Qabel ma titla għandi xi rigali, grazzi l-sponsors tagħna. Mela hawnhekk għandi fwieħa ta' United Colors of Benetton, grazzi lil Tax Perfumery. Grazzi ħafna. Din insibula post dar tiegħek. Mela, grazzi lil Valletta Glass. Mela, għandi wkoll fliexkun inbit aħmar, grazzi. Da jisu bistil ukoll, grazzi lil Aromi Divini. Tajjeb, baqa. Taf xejdu li dak id-disin? Dogtooth. Iva. Joġobni. Tweed. Tweed. Imma dogtooth jgħidulu bl-Ingliż. Tara dejjem nitgħallem. Coming. Iktar. U għawek għanna naqra, għax bil-kontra. Tajjeb. Għanna naqra kafe. Tajjeb. Kafe Kimbo. Għanna millu ekkara. Grazzi. Grazzi lil Farsons Beverage. Tajjeb. Grazzi ħafna. Last and not least. Għawek għandi trattament ma jew kaspas. Oh, wow. Nasib għandek bżonnu. U dejjem. Grazzi ħafna. Grazzi lil Majo Kaspas, ġifieri. Grazzi tal-li ġejt. Vera nħossni kontent li essamt dan kollu miegħek illum. Vera. Kien il-ħin, ħassejtni vera komdu u verament kien il-ħin fejn jien nista' naqsam dak kollu li għaddejna l-aħħar sena miegħek hawnhekk f'dal-podcast. Grazzi ħafna. Thank you. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lil sponsors personali tiegħi il-Hair by Allison, lil Gebi Vella għal makeup, il-Morgan għal ħwejjeġ u Luxona sas-sett. Għadkom kif segwejtu Kellymni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Valletta Glass. Mattress Collection. KFC. Renault Malta. Majoka Spas. Kimbo, distributed by Farsons Beverage Imports Company. Aromi Divini.